L-ewwel jum tal-ġimgħa diġà huwa diffiċli biex tqum għax-xogħol wara tmiem il-ġimgħa frank. Aħseb wara kemm hu diffiċli għal qrempuċu li qed jirfes l-għadba tal-iskola għall-ewwel darba. Imma l-iskola primarja ta' San Ġwann għamlitha ferm iktar faċli u kulurita. B'siltiet mill-musical popolari The Lion King, it-tfal li deħlin fil-Kindergarten intlaqgħu mingħand ta' edukaturi dedikati ferm. L-edukaturi żiffnu bil-kostumi b'mod sinkronizzat. Kif wieħed jista' jobsor kien hemm il-preparamenti hekk kif matul is-sajf l-edukaturi ma qagħdux ċiċċibeqqi. Preparaw fuq li preparaw kienu entużjasti biex x-xkejknin ituhom merħba sabiħa. Fil-fatt wara din il-koreografija kulurita l-edukaturi firxu t-tapit l-aħmar u t-tfal flimkien mal-ġenituri tagħhom daħlu fl-iskola. Dik li issa se tkun fonti ta' erfu edukazzjoni fl-iżvilupp ta' dawn it-tfal li għada għad iridu jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jixxandru fuq One permezz ta' One Play.